Qed ikun allegat li uffiċjal tal-Pulizija li kien involut f'investigazzjoni dwar qtil li seħħ fl-2008 kien f'negozju ma' missier il-mara tar-raġel akkużat b'dan il-qtil. Dwar dan il-Gvern ilu għal diversi jiem li talab pariri dwar kif inhu l-aħjar mod li jitrattaw jinvestiga dan il-każ. Fost oħrajn il-Gvern talab il-parir tal-Avukat Ġenerali. Daniel Zammit iben l-eks assistent kummissarju Ray Zammit u għal-ispettur li kien fil-prosekuzzjoni fil-każ kontra Stephen Caruana li huwa l-akkużat li qatel il-maħbub ta' martu. Martu Caruana hija bint Joe Gaffarena li fl-2010 daħal f'negozju ma' Daniel Zammit. Permezz ta' sqarrija mill-uffiċċju tal-Prim Ministru kien indikat li l-Gvern qed jieħu dan il-każ bl-ikbar serjetà u għalli deċiżjoni dwar il-metodu li se jintuża biex ikun investigat se titħabbar hekk kif tittieħed. Il-Gvern fakkar ukoll kif dan il-każ seħħ kollu kemm hu taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Dwar dan kien mistoqsi wkoll Beppe Fenekadami, viċi kap nazzjonalista li f'konferenza tal-aħbarijiet prova jitfa' responsabilità fuq l-amministrazzjoni preżenti. Ġurnalisti differenti staqsew kif ma ntebħiġ bil-każ amministrazzjoni nazzjonalista u Beppe Fenekadami wieġeb hekk. Mingħajr ma nkun skifus kif m'għandu ngħid int. Dik il-verità. Fi żmien li seħħ il-każ Karl Mifsud Bonici kien Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern u assistent parlamentari miegħu kellu l-istess Fenekadami. Mistoqsi dwar il-fatt kif fis-snin ta' tmexxija nazzjonalista ħadd ma xam dan il-każ Fenekadami prova jiġġustifika. Assolutament. Il-każ huwa każ li tfaċċa 4 tim ilu, il-pulizija u l-awtoritajiet ma jistawx u m'għandhomx il-kompitu illi kull filgħodu, ngħid kull filgħodu jinvestigaw jekk irmx akkużat mill-mijiet lew l-eluf probabbilment ta' nies illi huma resqa l-qorti jew pulizija illi huma prosekuturi f'dawn il-każijiet. Intant kummenta wkoll il-Partit Laburista. Fis-stqarrija l-Partit Laburista serraħ moħħ il-Partit Nazzjonalista li dan il-Gvern se jieħu l-passi kemm f'dan il-każ kif ukoll f'każi oħra li ġraw taħt il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil.